Il-każ fil-konfront ta' Deniro Magri li ġie mixli li weġġa' raġel b'man nara żgħira waqa' wara li reġa' beda jinstema' minħabba żbalji fil-proċeduri. Magri kien akkużat ukoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest dwar il-każ marbut mal-qtil ta' Sylvester Farrugia fl-2017. L-allegat vittma ma xtaqx ixed minħabba l-biża' li jinkrimina lilu nnifsu. Il-qorti kienet ikkonkludiet li l-evidenza mresqa mill-prosekuzzjoni ma kienx biżejjed biex tinkrimina lil Magri. Madankollu ma qalitx li Magri għandu x'jinħeles jew inkella jekk il-każ għandu xi mur mill-ġdid quddiem l-Avukat Ġenerali. Din l-irregolarità kienet innutata xarejn wara din id-deċiżjoni bl-Avukat Ġenerali reġa' arresta lil Magri mill-ġdid. Meta il-każ tressa quddiem il-Maġistrat Edwina Grima, il-qorti rrifjutatu wara li sostniet li ma tistax tikkoreġi li żbalji fil-proċeduri minn qrati oħra jew mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-każ reġa' tressa wara talba mill-Avukat Ġenerali, persuna li kienet informat li l-Pulizija dwar il-każ xedet kif ma kienx preżenti għal dak li ġara. Barra minn hekk il-prosekuzzjoni bbażat il-każ tagħha fuq dak li l-vittma qalilha. Kif allegatament Magri għajjat miegħu ħeb għalih u għaddablu siġġu fil-waqt li kisser il-bieb tal-ħanut. Wara li semmet din ix-xhieda il-qorti preseduta mill-Maġistrat Nanillija iddeċidiet li dan ma kienx biżejjed u allura qalet li Magri ma kellux każ għal xi wieġeb. Daniel Farrugia ta' 36 sena ġie kundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li tab ħadida lil-ġuvni u tfajla. Bil-ġuvni jitlef għajn minnhom kawża tal-argument. L-argument li seħ fil-mosta f'Mejju tal-2011 kien dwar inċident bil-karozzi. Il-Maġistrat Kler Stafra Zammit qalet li l-ġrieħi li kkawża Farrugia fuq il-ġuvni mhumiex kompatibbli ma' persuna li qed tiddefendi lilha anfisha kif insista l-akkużat.